Mal-mewt, il-proċess biex katavru jindifen u wieħed rigorus u fih diversi proċeduri li wieħed għandu jimxi magħhom. Biex jara dan il-proċess Kruta One News żar il-Kamra Mortwarja fl-Isptar Mater Dei, fejn fost oħrajn dar il-fridges li fihom jinżammu persuni li kunu għadhom kemm mietu u wara ftit jiem jew ġimgħat jingħataw difna xierqa. Mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjon David Grima, xjenzat bi 30 sena esperjenza, spjega li fil-maġġoranza tal-każi it-tabib ikun jaf il-kawża tal-mewt x'kienet. Iżda jekk dan ma jkunx il-każ, allura jordna awtopsja minnu fih biex jiġu identifikati l-kawża jew kawżi tal-mewt. Meta dan l-istadju jitlesta normalment katavru ma jagħmilx iktar minn jumejn f'dawn il-fridges, fejn hemmhekk il-familja tkun tista' tieħu l-maħbub jew maħbuba tagħha għad-difna. Ħafna mill-pazjenti ovvjament ħar jinżlu biċ-ċertifikat tal-mewt. Però hemm dawk minnhom li jkollhom bżonn proċess ieħor tal-awtopsja, però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar li jiġri huwa li jmorru għal storage. Okay? L-storage li għandna aħna huwa apposta għal katavru. Il-katavru jiddependi wkoll kemm ħajdum fi storage għandna. Wara li dorna dawra fejn jintrefaw il-katavri inżilna fil-kappella fejn il-mejtin ikunu lesti biex imorru għad-difna. Grima tenna li avolja l-maġġoranza ta' dawk li jmutu jkollhom difna privata ma' qudiem mal-familja, sfortunatament jkun hemm xi wħud destin kiefer li ma jkollhomx familja jew ikunu joqogħdu waħedhom u għalhekk wara li jmutu ssirilhom dik li hi magħrufa bħala id-difna tal-povri. Il-kelma povri mit-Taljan tfisser tal-fqar u allura baqgħet tissemma għal proċedura fejn fl-antik, f'ċirkustanzi ibsin, l-istat kien partikolarment jidħol biex jorganizza l-funeral ta' dawk li ma kellhomx għaxja ta' lejl. Illum il-proċess isir ma' persuni li ma jkollhom lil ħadd jiġi minnhom, lanqas ħbieb li lesti jorganizzawlhom l-aħħar tislima. Hawn jittieħdu mal-5 xhur biex jippruvaw jinstabu xi qraba jew ħbieb qabel issir id-difna mill-istat. Issa l-proċess tal-povri jiġri aħna nżommuhom mill-inqas xarejn mela l-persuna nikkalkulaw li wara xarejn jekk teqpa' għandna ħanaraw x'ikun ġara. Jekk dawk l-attentati kollha spiċċaw ma tawx frott, noħorġu avviż fuq il-Gazzetta tal-Gvern. Wara tant żmien li aħna nafżaw fuq il-Gazzetta tal-Gvern nkunu nistgħu nagħmlu d-difna li tissejjaħ tal-povri. Madanakollu u sostna li l-awtoritajiet tas-saħħa jieħdu ħsieb biex naħar tislima tingħata b'rispett sħiħ u b'dinjità. Hawnhekk l-istat jipprovdi għall-ispejjeż ta' tebut u karozza tal-mejtin biex dawn il-persuni xorta jkollhom difna denja. Jirriżulta li matul is-sena li għaddiet l-istat organizza 25 funeral tal-povri u din is-sena s'issa saru 14-il difna. U qal li fil-każ ta' katavri ta' persuni barranin isir kuntatt mal-ambaxxati jew konsli tal-pajjiżi rispettivi u kemm il-darba jibqgħu mhux identifikati xi qraba, id-difna issir f'Malta stess. Aħna nikkomunikaw ma' l-ambaxxati jew high commissions li ikunu f'pajjiżna, ħanaraw jekk għandhomx informazzjoni fuq il-persuna li għadha għandna. Once li nassumu li ma jkunx hemm familjari, ġeneralment jekk wara xarejn ma ġewx claimed, il-familjari ovvjament ma jkunux b'xi mod jew ieħor jeżistu.